Inselmilkom, illum it-3-16 ta' Ġunju, nilqakom għal Quddiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Fl-Evanġelu tal-lum Ġesu jgħidilna ħobbu lill-għedowa tagħkom u jitolbu għal dawk li jippersegwitawkom. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa ejjew niftakru f'persuna li għamlitilna ħsara. Nitolbu l-grazzja tagħha biex naħfrula u nitolbu għaliha biex ngħixu dan il-kmandament tal-mulej u nkunu tassew ulied il-missier li huwa fis-smawiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Fil-birda kull Quddiesa aħna nitolbu maħfra lill-Alla ta' dnubietna u tajjeb niftakru f'kundizzjoni li għamlinna l-mulej. Meta għallimna nitolbu aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Kull meta aħna nitolbu maħfra ta' dnubietna, fid-dawl ta' din il-kelma ta' Ġesu qegħdin ukoll nimpenjaw ruħna li l-maħfra li naqilgħu naqsmuha ma' ħaddieħor. Mod speċjali dawk li għandna bżonn naħfrulhom mill-qalb. Ejjew nitolbu l-grazzja li kull meta nitolbu maħfra ta' dnubietna ikonna wkoll l-umiltà li naħfru mill-qalb lil min għamlilna l-ħsara. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla qawwa ta' min jittama fik, iqaf magħna li qegħdin insejħulek. Għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem il-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek, ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ewwel ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien wara l-mewt ta' Nabot, il-mulej kellem lil Elija it-Tiżbi u qallu: inżel għand Aħab, is-Sultan ta' Iżrael li jgħammar f'Sammarija. Issibu falqa ta' dwieli ta' Nabot fejn niżel biex joħodha f'idejh. U għejdlu dan: hekk jgħid il-mulej, l-ewwel qtilt u issa tisraq. U żid tgħidlu: hekk jgħid il-mulej, fejn il-klieb la quddiem Nabot, hemm il-klieb jilgħu demmek ukoll. U wieġeb Aħab lil Elija: batni jagħdu tiegħi. Qallu Elija: battek u la darba inti bet ruħek biex tagħmel il-ħażin quddiem il-mulej. Arani jien issa se nġib fuqek il-ħsara, jien neqret nisel warajk, inqaċċat mid-dar ta' Aħab l-irġiel kollha, ħilsa jew il-sira f'Iżrael. U nagħmel mill-familja tiegħek bħal familja ta' Ġerobam bin Nebat u bħal familja ta' Basa bin Aħija, għax inti addabtni u waqqajt lill-Iżrael fi dnub. Il-mulej tkellem ukoll għal Ġeżabel u qal: fuq is-swar ta' Ġeżrael lil Ġeżabel qatt jiklu għall-klieb. Kull min mill-familja ta' Aħab imut fil-belt jikluh il-klieb u min imut fir-raba jikluh it-tajr tal-ajru. U tassew qatt ħadd bħal Aħab ma nbieħ biex jagħmel il-ħażin f'għajnejn il-mulej billi martu Ġeżabel kienet issus warajh. U l-qżies kollu li jagħmel billi mar wara l-idoli
bħalma għamlu l-Ammurin li Alla kien keċċa minn quddiem ulied Iżrael. Aħab malli sama dan il-kliem ċarrat ħwejġu, libex xkora fuq il-laħam, sam, beda jorqod bix-xkora fuqu u kien jgħaddi ħiemet. U Alla kellem lill-Elija t-Tisbi u qallu: rajt kif Aħab iċċekken quddiemi? Għax iċċekken quddiemi ma nġibx fuq il-ħsara fi żmienu, imma fi żmienu ibnu inġiba l-ħsara fuq il-familja tiegħu. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. As-salm responsorjali ngħidu flimkien: ħenna lina o Alla fitju bitek. Ħenna lina o Alla fitju bitek. Ikollok ħnina minni o Alla fitju bitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Ngħidu flimkien: ħenna lina o Alla fitju bitek. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kont rik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Ngħidu flimkien: ħenna lina o Alla fitju bitek. Dawwar wiċċek minn ħtijieti, ħassar ħżuniti kollha. Eħlisni mill-pina tal-mewt o Alla, Alla tas-salvazzjoni tiegħi, u lsieni jfaħħar il-ġustizzja tiegħek. Ngħidu flimkien: ħenna lina o Alla fitju bitek. Natikom kmandament ġdid, jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: smajtu x'intqal, ħobb lil għajrek u għobod lil għadu tiegħek. Imma jiena ngħidilkom: ħobbu lill-għedewa tagħkom u itolbu għal dawk li jippersegwitawkom, biex tkunu għoljiet missierkom li hu fis-smewwiet. Għax hu jtella x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin, u jniżżel ix-xita sew fuq min hu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jistħoqilkom? Mhux il-pubblikani wkoll jagħmluh dan? U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu żejjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmluh dan? Kunu mela perfetti, bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. Jekk xi ħadd jgħidlek li din hija kelma tqila ħafna, inti tifhem li għandu raġun. Għaliex dak li qed jitlob inna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum il-kapitlu 5 skont San Mattew hija forsi waħda mill-iżjed affarijiet diffiċli li jitlob minna l-imħabba tal-għedewa tagħna. Itolbu għal dawk li jippersegwitawkom, għal dawk li jagħmlulkom il-ħsara. U juża kelma li forsi fiha ċavetta biex nifhmu x'qiegħed jitlobna. Tkunu għoljiet missierkom. Meta jitkellem fuq Alla f'din is-silta, Ġesu jirrepeti għal darbtejn il-kelma missier. Kunu perfetti
bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smawiet. Jekk aħna għandna missier, allura aħna aħwa. Ma qalx missierek u missieru, missierna. U allura jekk aħna aħwa, u mhux bil-fors dejjem naqblu, għax l-aħwa mhux bil-fors dejjem jaqblu, u l-aħwa ma jażlux il-xulxin, inti tażel il-ħbib tiegħek ma tażilx lil ħutek. Imma jekk aħna aħwa u għandna l-istess missier, nistgħu nifhmu għaliex il-mulej jinsisti li nħobbu lil xulxin. Anke meta il-min qed nipprova nħobb huwa mżejjen b'kull antipatija u forsi meta narah niftakar mal-ewwel il-ħsara li għamilli. Kultant meta aħna nkunu konfrontati b'din ir-realtà u toqrosna fil-laħam il-ħaj, l-ewwel istint ikun istint ta' rabja. Kważi anke ta' ċaħda ta' dak li għaj Ġesu, tgħid mhux hekk. Imma aħna rridu nifhmu wkoll li Ġesu għandu għal qalbu għax jixtieqilna l-ikbar ġid. Il-paċi ta' qalbna. U ejjew nifhmu li meta jien nibqa' rrabjat għal xi ħadd ikun seraqli il-paċi ta' qalbi. U li t-triq li żjed diffiċli hija dik li se tagħtini l-paċi. Jiena naħdem fuq innifsi li meta niftakar fih nitlob għalih jew għaliha, li jekk niltaqa' ma' dil persuna fil-bżonn ngħinha, mhux qed ngħidlek tfittex il-kumpanija ta' min għamillek id-deni, jew ma titallimx toqgħod attent u tiftaħ għajnejk. Ġesu mhux qed jgħid hekk. Imma l-imħabba hija dik li fil-prova tgħinek tażel tajjeb. Ma tpattix id-deni bid-deni, imma tpatti id-deni bil-ġid. Smajtu x'intqal, ħobb il-lajrek qobod il-ladu tiegħek. Ġesu iwarrab minn qalbna kull tip ta' mibeda. Anka meta hu diffiċli qed jistedinna li fil-qalb tagħna ikun hemm spazju biss għall-imħabba. U hekk inkunu għoliet missierna. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej u nitolbuh il-grazzja li nifhmu il-kelma jibsa tiegħu li tiftilna it-triq tal-vera paċi. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li qed isibuha diffiċli ħafna jaħfru biex il-mulej bl-ispirtu qaddis tiegħu jagħtihom dawl, paċenzja, umiltà u mħabba kbira. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu biex il-mulej jħenna lina u jeħlisna minn kull tiġrib fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej tħaddanhom bil-maħfra, il-modrija u l-għena tiegħek. Nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna. U tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nilqa' mulej sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna għal Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla dawn id-doni li qegħdin nofrulek int tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u ġġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna jkunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħu mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem kullimkien irrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox, li nbattunna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marja Verġni. Huwa temm irida tiegħek u kiseb għalik poplu Quddies. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-Quddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-smewiet. Quddies tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs, ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed
lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Sant u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan u l-ħaruf talla. Dan u li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdajt biss kelma waħda u ruħi tkun ifejha.
ngħidu flimkien it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagramenti mqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbinna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamel nitolbuk li hu jġib ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sina. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Ir-roddu ħaj. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nofru dan ir-Rużarju għal-familji żgħażagħ tagħna biex jerġgħu jinġibdu jiċċelebraw l-Ewkaristija fil-knejjes tagħna. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfridna l-lubietna bħalma naffru lil min ħati għalina, għaddaħanniex fit-tiġrid biżdeħ l-isna mid-dinja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amin. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-batija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu rabtuh ma' kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affirna nubietna bħalma naffru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amin. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-batija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu inkoronawh b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affridna nubietna bħalma naffru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina l-mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, ħaffrilna wibietna bħalma naffru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dinja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, ħaffrilna wibietna bħalma naffru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dinja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla
tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wied ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wardana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina Quddiesa Malla biex ikun jistoqilna dak li wegħedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek. Kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affridna dubietna bħalma naffru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, tlab għalina l-mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu l-qattal. Missier etern Alla. Ħenna lina. Jeben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Quddies Alla. Ħenna lina. Trinità Quddies Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlab għalina. Imqazza Alla. Itlab għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlab għalina. Om ta' Kristu. Itlab għalina. Om il-Knisja. Itlab għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlab għalina. Om li żjed safja. Itlab għalina. Om li żjed nadifa. Itlab għalina. Om muxebba. Itlab għalina. Om bla teba. Itlab għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlab għalina. Om tal-aġeb. Itlab għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlab għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlab għalina. Om ta' min salvana. Itlab għalina. Xebba kollok aqal. Itlab għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlab għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlab għalina. Xebba kollok seta. Itlab għalina. Xebba kollok ħnina. Itlab għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlab għalina. Mera tal-Qudusija. Itlab għalina. Tron tal-erf. Itlab għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlab għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlab għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlab għalina. Amara ta' kull tiba. Itlab għalina. Warda mistika. Itlab għalina. Torri ta' David. Itlab għalina. Torri ta' Lavorju. Itlab għalina. Dar ta' Deb. Itlab għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlab għalina. Bib ta' sema. Itlab għalina. Kewkba ta' filodu. Itlab għalina. Saħħa tal-morda. Itlab għalina. Ken tal-midimbin. Itlab għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlab għalina. Għajnuna tal-insara. Itlab għalina. Sultana tal-anġli. Itlab għalina. Sultana tal-patriarki. Itlab għalina. Sultana tal-profeti. Itlab għalina. Sultana tal-apostli. Itlab għalina. Sultana tal-martri. Itlab għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlab għalina. Sultana tal-verġni.
Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina nitolbuk li nistqarruhom Malla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U int laqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Turrokku, itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arust kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.
Hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb, infakkarkom li fuq il-website quddies.knisja.mt tistgħu issibu l-lista ġurnata tal-ħinijiet tal-Quddies li qed jiġi ċelebrat fil-parroċċi tagħna kemm fil-jiem ta' matul il-ġimgħa kif ukoll nhar is-Sibt u l-Ħadd li ġej. Din il-lista hija aċċessibbli wkoll mill-website tal-Arċidjoċeżi ta' Malta knisja.mt. Fuq l-istess website tistgħu taraw ukoll l-appell tal-Arċisqof fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tad-Donaturi tad-Demm. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30 għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa u t-talba tar-Rużarju. Grazzi u nsellmilkom.